Il-Partit Laburista huwa msejjes fuq il-kredibbiltà. Saħaq dan il-Viċi Prim Ministru u d-Deputat Mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Parlament Louis Grech waqt l-għeluq tat-tieni sessjoni plenarja tal-konferenza Generali Annwali tal-partit. Qal li l-partit huwa sors ta' kredibbiltà għax huwa wieħed li jaċċetta l-kritika u jammetti meta jiżbalja. Barra minn hekk wettaq ħafna mill-manifest elettorali li kien infassal fuq is-suġġerimenti tan-nies. Grech fakkar li f'inqas minn sentejn il-partit fil-gvern għamel xogħol fuq iktar minn 50% tal-miżuri. Iżda l-partit huwa kredibbli l-aktar għaliex fassal budget kredibbli li jolqot lil kulħadd. Grech fakkar fuq kemm l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li qed jixelu l-bozzot ħomor. Fil-verità dawn ma nxtelux grazzi għall-ekonomija b'saħħitha u stabbli. Żied li mhux veru li l-partit tilef ir-ruħ soċjali għaliex wettaq bosta miżuri li jgħinu lill-familji, fosthom iċ-child care centers b'xejn u l-in-work benefit. Fl-aħħar Grech qal id-delegati preżenti li l-Partit Laburista qed iħares lejn il-futur b'ottimiżmu, ħeġġa u kuraġġ ħalli titwettaq il-viżjoni li biha tela fil-gvern.